31 ta' Awwissu San Għadju Isqof ta' Lindisfarne li miet għal-ħabta tas-sena 651. San Għadju li ddefenda bil-qawwa il-prattiċi ċeltiċi kontra l-impożizzjonijiet Rumani twieled fl-Irlanda dak iż-żmien l-Iskozja fis-7 seklu. Bħala patri fil-monasteru mwaqqaf minn San Kolumbjanu fil-gżira ta' Iona huwa kien famuż għall-asċetiżmu strett tiegħu. Meta r-re Qaddiż Oswaldu tal-Umbrija ta' fuq rid jikkonverti il-poplu tiegħu għall-Kristjaneżmu huwa dar fuq il-patrijiet ċeltiċi ta' Iona aktar milli lejn il-kleru Ruman ta' Canterbury. L-ewwel isqof li jintbagħat biex imexxi din il-missjoni wara li kien inutli għaliex gerrex lin-nies billi kien aħrax magħhom. Imma huwa qal li l-missjoni tiegħu falliet minħabba id-dispożizzjonijiet ostili tal-poplu Ingliż. San Għadju sostna li kien l-isqof li kellu tortu mhux l-Ingliżi. Minflok kellu jkun ibes ma' poplu li kien għadu fl-injoranza, kellu jisqihom il-ħalik aktar milli l-ikel solidu. Kliem San Pawl fl-ewwel ittra lill-Korintin, kapitlu 3 vers 2. Imbagħad l-isqof intbagħat lura u nstab kandidat ideali biex joħodlu postu. San Għadju ġiekkonsagrat isqof u mibgħut fl-Umbrija ta' fuq biex jieħu ħsieb din il-missjoni. Ir-re Oswaldu taħ il-gżira qrib ir-residenza rjali ta' Bamberg għall-episkopat tiegħu. San Għadju waqqaf ukoll il-monasteru famuż ta' Lindisfarne fis-sena 635. San Bedju fid-dokument tiegħu l-istorja ekklesjastika tal-poplu Ingliż faħħar lil Għadju għall-umiltà u t-tjubija tiegħu fil-waqt li rrakkomandah bħala mudell għall-isqfijiet u s-saċerdoti kollha suċċessivi. U ma kienx marbut ma' affarijiet tad-dinja u lanqas kien ifittex ir-rikkezzi tagħha. Meta kien jirċievi xi rigal mingħand ir-re jew mingħand nies sinjuri, huwa kien iqassamhom lil-foqra. Kull nhar ta' erba' u kull nhar ta' ġimgħa kien isum u ma jiekol xejn sa-3 ta' wara nofsinhar minn barra fil-perjodu tal-għajt. Minn dan il-post San Għadju kien jivvjaġġa madwar l-Umbrija ta' fuq kollha biex iżur lill-merħla tiegħu u jistabilixxi missjonijiet. Fis-snin meta kien jevanġelizza, Għadju kien responsabbli għal kostruzzjoni ta' knejjes, monasteri u skejjel. Fl-istess ħin hu ħa reputazzjoni kbira ta' wieħed li jagħmel karità u ta' dak li hu iddedikat lejn il-batut, bħal jipprovdi kamra, għejxien u edukazzjoni lill-orfni u jagħmel użu minn kontribuzzjonijiet biex jifdi l-ħajja tal-ilsiera. San Oswaldu li kien jaf il-lingwa miż-żmien meta hu u l-familja tiegħu kienu eżiljati f'Iona għamilha ta' interpretu lill-isqof Għadju u ma kienx jitkellem bl-Ingliż għalhekk ir-re kellu rwol attiv fil-konverżjonijiet ta' niesu. Sena minnhom wara li attenda servizz f'Paska, ir-re Oswaldu poġġa biex jiekol mal-isqof Għadju. Fil-mument meta l-isqof kien wasal biex ibirek l-ikel, daħal għaddej u informa lir-re li kien hemm numru kbir ta' nies foqra jittalbu l-karità. Ir-re ordna li l-ikel tiegħu stess jiġi servut lil foqra fuq platti tal-fidda u li wara dawn il-platti jiġu maqsuma f'biċċiet u mogħtija lilhom. Hemm illustrazzjoni sabiħa ta' dan l-inċident fit-13 il-seklu Bethold misal fil-librerija Petfont Borgan f'New York. Għadju li kien imqanqal bil-bosta f'dan il-ġest ta' karità tar-re qabdu minn idu l-leminija u qal: "Jalla din l-id qatt ma tintilef." Skont it-tradizzjoni, id San Oswaldu baqgħet intatta għal sekli twal wara mewtu. San Bedju jgħid li din l-id inżammet fil-Knisja ta' San Pietru f'Bamberg fejn kienet meqjuma minn kulħadd. Illum din l-id ma jafux sar minnha. San Oswaldu miet f'battalja kontra l-forzi tar-re f'Penda f'5 ta' Awwissu tas-sena 642 f'post jismu Maserfield. Kien għandu biss 38 sena
San Adju tnikket ħafna bil-mewt tiegħu, imma San Oswinu li ħadlu postu kien ukoll bniedem għal qalbu. Ir-re Oswinu darba ta' żiemel u karettur lil Adju biex ikun jista' jivvjaġġa għax kien jivvjaġġa bil-mixi. Wara ftit ta' żmien l-isqof Adju iltaqa' ma' Tallab u taħ kemm iż-żiemel kif ukoll il-karettun. Ir-re sema x'ġara u ma tantx ħagoż b'dan. U staqsa lil San Adju għaliex kien ta' dan ir-rigal irjali lil Tallab, meta fl-istalla kien hemm żwiemel aktar adattati għat-tallaba. Adju ċanfru fil-waqt li staqsa lir-re jekk kienx iqis li ż-żiemel ola fil-ġieħ mill-liben Talla. Adju qis ix-xbija Talla f'dak it-tallab. Għal-bidu r-re ma femux, imbagħad niżel f'riġlejn l-isqof jibki dmuħ tandiema u fil-waqt li talbu maħfra Oswinu wiegħed li qatt iżjed ma kien se jiġġudika l-emejjel ta' karità ta' Adju. San Adju qajjem lir-re fuq riġlejh u stqarr li qatt ma kien ra re daqshekk kumli u ipprofetizza li Oswinu ma kienx se jdum wisq f'din il-ħajja għax in-nies ma kienx jixraq ilhom re ta' dan it-tip. Il-profezija seħħet ftit ta' żmien wara meta San Oswinu ġie maqtul f'Gilling fl-20 ta' Awwissu tas-sena 651. San Adju mar għand il-mulej fil-31 ta' Awwissu anqas minn ġimagħtejn wara u miet f'Bamberg iserraħ mal-ġenb tal-Knisja fuq in-naħa tal-Punent. Il-kolonna li serraħ magħha biex iwiżen lilu nnifsu għadha teżisti sal-lum minkejja li l-Knisja ġiet meqruda darbtejn kawża ta' nirien. Wieħed għadu jista' jara fis-saqaf tal-Knisja preżenti fuq il-fonti tal-Magħmudija. F'dak il-jum li San Adju miet, San Cuthbert kien għadu daqsxejn ta' żagħżugħ jirannaġġ ta' missieru. Meta ħares il fuq, ra viżjoni ta' anġli itellaw fis-sema ir-ruħ ta' xi ħadd f'ballun tan-nar. Aktar tard sar jaf li l-isqof Adju kien miet f'dik l-istess siegħa li hu kien ra l-viżjoni. Għall-ewwel l-isqof Qaddis Adju ġie midfun f'Linnesfern minna fuq in-naħa tal-lemin tal-artal tal-Knisja ta' San Pietru. Fis-sena 664 is-Sinodu ta' Whitby iddikjara li l-knejjes kollha tal-Brittanja kellhom isegwu il-pratiċi Rumani u li l-użanzi Ċeltiċi kellhom jitwaqfu. San Kolmu, it-tielet isqof tal-Lidsfern, ma setax jaċċetta din id-deċiżjoni, għalhekk iddeċieda li jirtira f'Ajona fil-waqt li ħamja u l-għadam ta' San Adju. L-użanzi Ċeltiċi baqgħu jiġu prattikati f'Ajona sa 8 seklu. Żbuħija li tispikka f'San Adju hija dik tas-sempliċità u ħabb lill-Alla u lin-nies li għalihom ħadem stinka u għex kien minħabba din l-imħabba tiegħu hekk kbira li rnexxielu jikkonverti saltna sħiħa. Bħala missjonarju it-tagħlim tiegħu u l-eżempju ta' ħajtu kienu jeddu f'armonija perfetta u jurina l-importanza u l-effett ta' meta wieħed jagħti każ tal-konverżjoni tal-bniedem mod sħiħ għax jiswa li tipprova tikkonvinċi lil min hu bil-ġuħ li Alla se jipprovdilu l-ikel jekk ma tagħtihx inti stess xi jiekol minn dak li l-mulej ipprovda lilek. Jew x'jiswa li tgħallem lin-nies biex ma jorbtux qalbhom mal-ġid tad-dinja imma jinvestu f'teżori fis-sema jekk inti stess m'intix tagħtihom l-eżempju ta' dan b'ħajtek. San Adju kien ukoll jisħaq li l-fidi mhix obbligu ta' nar ta' ħadd bla ebda rabta oħra, imma hija stil ta' ħajja ibbażata fuq it-tagħlim u l-eżempju ta' Kristu. L-imħabba stess kienet l-ingredjent li mlietu bil-kuraġġ biex seta' jaffaċċa l-isfidi tal-ħajja ta' kuljum. Dan jurina li aħna wkoll nistgħu nagħmlu l-istess impatt fuq ta' madwarna jekk inħallu lill-Alla imexxina fil-mod ħollistiku kif inħobbu lill-oħrajn. Kulħadd kien iħossu milqut mill-karattru ta' Adju. It-tattika li juża biex jirbaħ lin-nies għal Kristu kienet dik tal-għaqgħa diretta u personali magħhom. Bħal Ġesu li f'ħajtu ma kitibx kodba, ma javvjaġġax madwar id-dinja
u ma talabx li n-nies jgħixu ħajja iżjed perfetta bla ma tom l-eżempju, Adio issokta il-missjoni tiegħu b'qalb mimlija tama falla li jibdel il-qlub. Emmen bisħieħ fis-sempliċità ta' konverzazzjonijiet komuni man-nies li magħhom kien jiltaqa' tul it-triq u li fihom kien jara x-xbija ta' Alla. Meta ingħata iż-żiemel u l-karettun mir-re Oswaldu, u Tom immedjatament lil tallab għax beża li dawn kienu se jfixkluh milli jikkomunika man-nies bl-aktar mod xieraq. Minkejja il-karattru twajjeb u dħuli tiegħu, il-karità vera ma żammitux lura milli jiċċanfar lir-re innifsu meta ra li dan kien ta' valur lil-rigal li kien tah aktar milli li tallab xbija ta' Alla. Li tazzarda tindirizza lir-re b'dak il-mod li kien il-figura awtorevoli u setana ta' dak iż-żmien ma kienitx xi ħaġa komuni, imma fir-realtà in-nuqqas ikun meta wieħed jibqa' siket meta suppost jitkellem jew meta jista' jiftaħ għajnejn xi ħadd biex dan ma jibqax fl-iżbal u dan ma jagħmlux. Forsi b'mistħija, biża' jew minħabba r-rispett uman. U jien kemm qed inġib ruħi ta' nisrani jew nisranija vera f'din il-ħaġa billi nitkellem meta għandi nitkellem jew niskot meta għandi niskot. Adio għażel għalih knisja sempliċi tal-Injam li kien bena fl-istess gżira li f'ħinijiet differenti tal-ġurnata tiġkien minħabba l-mewġ tal-marea. Kien hawn li kien jgħaddi ħin f'talb għal bżonnijiet tal-merħla tiegħu, fi studju tal-iskrittura, f'sawm u f'ċaħdijiet oħra. Jgħidu li darba bit-talb ferventi tiegħu kien għamel ċerva inviżibbli biex jipproteġiha mill-kaċċaturi. Darba oħra b'talbu irnexxielu jitfi xi nirien qabel ma dawn ikkawżaw ħsara u f'okkażjoni oħra jingħad li mit-tieqa tiegħu ra daħna fil-bogħod u nduna li kien hemm armata ġejja tattakkhom. Għat-talb tiegħu l-armata ma komplitx tavvanza għax ħassew li ma setgħux jersqu qrib. Għalhekk huma ħasbu li kien hemm xi seħer u beżgħu tant li ħarbu mifxula. Kemm qed inbigħat lili nnifsi u lill-oħrajn mill-perikli tar-ruħ u tal-ġisem bl-impenn tiegħi fit-talb. U din li ġejja hija talba ta' San Adio. Ħalluni waħdi ma' Alla kemm jista' jkun fit-tul, bħalma l-marea tat ix-xatt. Għamilni gżira riservata għalik biss, waħdi miegħek o Alla, u ngħix fil-qdusija għalik. Imbagħad meta terġa' tinkixef l-art, ippreparani biex inġorr il-preżenza tiegħek fid-dinja biżla tal-ilen, id-dinja li tiġi fuqi u tinvadini sakemm l-ilma jerġa' jiġi jgħatti l-art u nkun nista' nerġa' nkun lura miegħek. Amen.